Nselmilkom senjuri, illum ħankomplu nitkellmu dwar il-ħajja u l-emejjel, il-kontraevoluzzjoni fil-ħajja u l-emejjel ta' Plinio Corrado de Oliveira. Darbohra l-Sur Filippiti mis-Soċjetà tal-Ċiviltà Nisranija Pro Malta Kristjana u ħankomplu diskutu ħajta tal-bniedem illi tant ħalla impatt kif ħanaraw għax forsi għaw Malta f'nidhom da Plinio mill-Brażil. Normalment minn Brażil xi ħadd rivoluzzjonarju hekk jew mis-South America xi Che Guevara hekk sar popolari llum ġurnal, ma fil-Brażil għandna nies bħal Plinio mhux l-unika wieħed illi taw sehem ħafna biex jikkumbattu kontra ċertu kurrenti u kif ħanaraw l-influenza ta' Plinio nfirxet anke f'pajjiżi oħrajn. Anke pajjiżi li forsi kif ħadd isimgħu l-istuq fil-ġrajja li ma tistenniex minnhom u saru affarijiet kbar minn Plinio, ġifieri anke fuq livell internazzjonali. Għalhekk issa naraw il-filmat u mbagħad wara niddiskutu xi punti li jqumu minn dal-filmat. Grazzi. Tradizzjoni, familja u proprjetà. Fis-26 ta' Lulju 1960, is-Soċjetà Brażiljana tad-Diviża tat-Tradizzjoni, Familja u Proprjetà waqfet f'Sao Paulo. Kienet entità kulturali u ċivika ispirata mill-Kattoliċiżmu bi Plinio Corrado de Oliveira bħala President u Fernando Farquim de Almeida fl-1913-1980 bħala Viċi President. Għalkemm il-bidu tal-attività politika tat-TFP mur lura għal Lulju 25 tal-1963, iżda fl-istess waqt l-ewwel sfida li fiha kellu jibbrilla Plinio kienet bdiet. Din kienet ir-riforma agrarja fil-Brażil. Fil-bidu ta' snin 60, il-President João Goulart beda proċess ta' riforma li permezz tagħha l-art agrikola kellha titqassam dawn hawn huwa sab l-appoġġ tal-elementi fil-Knisja Kattolika li kienu qed jinġibdu lejn idejat ċellugin. Madankollu bosta bdew jaraw xaqliba lejn il-komuniżmu, hekk kif Goulart beda jfittex relazzjoni taqreb mal-Unjoni Sovjetika u ċ-Ċina Komunista. Quddiem din is-sitwazzjoni, Plinio Corrado de Oliveira ippubblika dak li kien kitbu l-ekonomista Luis Mendoza de Freitas jismu Riforma Agrarja, Kwistjoni ta' Kuxjenza. Dan il-ktieb wara li skont it-tagħlim soċjali tal-Knisja, il-Gvern ma kellu l-ebda dritt jimponi espropjazzjoni ta' proprjetà privata bl-iskuża li ser jeleva l-ħajja tal-bdiewa li ħafna drabi kif ġar f'pajjiżi komunisti din marret lura mhux il qudiem. Fl-istess waqt kellek fit-toroq protesti li parti ispirati mill-kitba ta' Plinio li ħadu momentum u fi ftit ġimgħat il-Gvern sab oppożizzjoni qawwija. Tensjoni fil-pajjiż komplet tiżdied sakemm fl-ewwel ta' April 1964 seħħ kolb ta' stat li waqqaf il-Gvern ta' Goulart u beda l-perjodu ta' tmexxija militari. Iżda dan ma kienx ifisser tmiem tal-attiviżmu ta' Plinio u dawk ta' madwaru, hekk kif il-militar beda bil-mod idaħħal riforma agrarja kif ukoll beda triqsa biex idaħħal divorzju u prattiċi oħra antikattoliċi u rivoluzzjonarji. L-infiltrazzjoni rivoluzzjonarja fil-Knisja Kattolika. Fis-snin 60 raw aċċelerazzjoni fil-proċess ta' infiltrazzjoni tal-komuniżmu u ideoloġiji oħra xellugin fil-Knisja Kattolika. Dan il-proċess kellu jilħaq il-kulmini tiegħu permezz tat-teoloġija tal-liberazzjoni fis-snin 70 u 80. Plinio Corrado de Oliveira u sħabu kienu fuq quddiem fil-ġlieda kontra dan il-ħażen. Fil-proċess ta' din il-ġlieda l-għaqda magħrufa bħala Tradizzjoni, Familja u Proprjetà li sa mill-1960 kienet wildet mill-grupp li kien jassisti l-Plinio fil-ġurnal Kattoliċiżmu bil-ħidma tagħhom kienet tikkonsisti attivitajiet bħal użar pubbliku u petizzjoni ta' dimostrazzjonijiet daħlu fuq quddiem ta' din il-ġlieda. Minħabba l-infiltrazzjoni li kien hemm fil-Knisja, it-TFP kemm il-darba daħlu f'konflitti mal-membri tal-Konferenza Episkopali sew fil-Brażil kif ukoll hekk fil-branki oħra ta' din l-għaqda li bdew jinfirxu fl-Amerika Latina fil-kumplament ta' dan il-kontinent. Iżda minkejja dis-sens huma dejjem baqgħu lejali lejn il-Knisja Kattolika fil-ġida kontra l-komuniżmu taħt kappa teoloġika. Basta drabi sabu ostilità kbira, speċjalment meta l-istess Vatikan beda joqrob lejn il-blokk komunist blost politik li Plinio u sħabu rreżistew sakemm rebħu fuq il-komuniżmu. Il-waqgħa tal-komuniżmu u t-TFP. Matul is-snin 80, Plinio Corrado de Oliveira mexxa kampanji kontra l-bosta manifestazzjoni tal-komuniżmu, fosthom l-hekk imsejħa komunitajiet ta' bażi li jridu knisja mingħajr ġerarkija, l-isfijiet li insistew l-Vanġelu jinqarab lenti lejn il-ġdida tal-klassi kif ukoll proġetti li taħt il-kappa ta' dialogu interreliġjuż bdew jaħduha kontra l-ħidma missjonarji. Il-messaġġ beda jitwassal fl-hekk imsejħa karavani kienu jidduru l-kontinent kollha bl-istandard aħmar u bl-iljun tad-deheb. Organizzaw ukoll konferenzi fejn dawn il-kurrenti rivoluzzjonarji ġew mfarka b'argumenti sodi.
Fl-1981 bil-ħsieb li jikxef is-suppost soċjaliżmu riformista konfiskatorju agrarju, Plinio Correa de Oliveira ippubblika u TFP x'għandu żewġ xogħlijiet importanti. Jiena Kattoliku, nista' nkun kontra riforma agrarja, f'erba' edizzjonijiet u 29,000 kopja, u l-messaġġ Self-Managed Socialism in View of Communism, Barrier or Bridgehead b'34.5 miljun kopja u 178 edizzjoni fi 53 pajjiż. Dan il-messaġġ iddenunzja bil-qawwa lill-President Mitterrand ta' Franza li allegatament poġġa l-idea tas soċjaliżmu ġestit minnu innifsu fl-aqwa tal-popolarità madwar id-dinja. Indika li l-appoġġ miftuħ moti lill moviment tal-gwerri tal-Amerika ċentrali li fihom ix-xelluk Kattoliku involut profondament u b'mod partikolari protezzjoni diplomatika u militari provokattiva mogħtija lis-Sandinizmu fin-Nikaragwa, allegament attestat li l-pretensjonijiet imperjalisti u tas-soċjaliżmu Franċiż ma kinux sempliċi figuri ta' diskors. Minħabba din il-pressjoni oħra, Mitterrand kellu jwarab il-proġett ta' autoġestjoni tiegħu fl-ewwel ftit xhur tal-gvern tiegħu. Iżda dan is-suċċess kellu jiġi segwit wieħed akbar li kellu jinżel f'isem Plinio Correa de Oliveira u l-għaqda tiegħu bit-twi tad-deb fil-kodba tal-istorja. Il-liberazzjoni tal-Litwanja. Plinio u TFP fl-1990 organizzaw ġabra ta' firm b'appoġġ tal-Litwanja li wara li proklamat l-indipendenza ta' kienet sabet ruħha abbandonata mill-punent u f'periklu li terġa' tiġi mafġa mill-Unjoni Sovjetika. 5,218,000 firma miġbura f'inqas minn 3 xhur, il-kampanja pro-Lithuania daħlet fil-Guinness Book of Records bħala l-akbar petizzjoni fl-istorja u dak iż-żmien il-kunsinna tal-microfilms tal-firem saret f'ċerimonja kbira fl-4 ta' Diċembru 1990 fil-Kwartier Ġenerali tal-Parlament Litwan Vilnius. Delegazzjoni magħmula minn 11 membru ta' diversi TFPs immexxija minn Dr. Caio Xavier de Silveira, direttur tal-Buro TFP f'Pariġi, kunsenjat personalment il-microfilms tal-petizzjoni monumentali lill-President ta' dak iż-żmien Vytautas Landsbergis. Fis-27 ta' Awwissu 1990 il-petizzjoni tal-Litwanja ġiet finalment rikonoxxuta mill-Istati tal-Punent u fis-6 ta' Settembru 1990 mill-Unjoni Sovjetika nifisha. L-istess ġara ftit wara li l-pajjiżi Baltiċi l-oħra. L-aħħar kitba u mewtu. Huwa ppubblika l-aħħar kitba tiegħu fl-1993 fajta finali kontra l-ħażen tal-egalitarjanizmu paċifista li jiddispezza l-ġerarkija n-nobiltà, il-gwerra ġusta u l-familja. Ix-xogħol Nobility and Analogous Traditional Elites in the Allocutions of Pope Pius XII to the Patrician and Roman Nobility bi prefazju mill-Prinċep u kap tad-Dar Imperjali tal-Brażil Dom Luis de Orleans de Braganza li kien membru ta' TFP. Ftit wara miet fi-3 ta' Ottubru 1995 u ġie midfun fiċ-ċimiterju Consolasio f'Sao Paulo ħdejn ommu Donna Lucilla. Il-qabar tiegħu għadu miżjur u meqjum minn ħafna kruċjat tas-seklu 20. B'hekk intemmet il-ħajja ta' Plinio Correa de Oliveira, ġigant fil-ġlieda kontra-rivoluzzjonarja f'kull forma tagħha. Kruċjat li ġiela kontra l-komuniżmu u bosta forma oħra ta' rivoluzzjoni, iżda fuq kollox mudell attiv ta' Kattoliku kontra-rivoluzzjonarju. Grazzi tal-li segwejtu tal-filmat. Filip, jiena meta nitkellmu fuq Plinio dejjem naraħ bħala bniedem illi minkejja l-kobor u l-ħażen li der fid-dinja u li jataqgħu jidher, dejjem qatt ma qatt ideh fuq zaqqu ħanajdu hekk. Jiġri dejjem kien bniedem illi ma kienx jieqaf jaħdem kontra daw il-kurrenti estremament ħżiena illi kienu għadhom jaffettwaw id-dinja. U rajna għalkemm forsi l-affarijiet kienu jidhru kbar, ma kienx joqtlu mill-isfida. Rajna jikkonfronta l-liġijiet ta' riforma ta' art agrarja li kienu ħajħolqu inġustizzji kbar u problemi fil-pajjiż tal-Brażil u kienu fuq kollox ma kienux insara minkejja taħt il-kappa tal-karità. Rajna jikkonfronta l-dottrina ta' Mitterrand tal-President ta' Franza. Rajna jgħin fost affarijiet oħrajn, jgħin fi ġlidiet kontra id-divorzju u kontra affarijiet kurrenti oħrajn liberali bdew deħlin fil-Brażil, imma anke rajna jagħti semm importanti fil-liberazzjoni tal-Litwanja, pajjiż fil-Baltiku u dak iż-żmien kien hemm l-aħħar żmien tal-Unjoni Sovjetika. Prattikament hemm ħabib tagħna Julio Loredo fi ktieb tiegħu li kiteb fuq il-ħajja ta' Plinio, ktieb bit-Taljan li jsejjaħ
il-ħidma ta' Plinio fl-Amerika Latina bħala dik li waqfet il-komuniżmu f'dak il-kontinent. Allura dan kollu, speċjalment l-inna x'isperana u Malta quddiem sitwazzjoni fejn iċ-ċiviltà nisranija prattikament hija assedjata kontinwament, assedjata minn partiti politiċi, hija assedjata minn kurrenti ġej minn barra minn Malta, assedjata wkoll minn ċertu moviment biex jimla Malta bil-barranin, mhux qed ngħidu hawnhekk kontrihom ta' b'mod ma jimla Malta b'daw biex ibiddel anke l-istess kultura u l-fabbrikat ta' pajjiż. Ġifieri quddiem dil-problemi kollha, kif x'isperana hawnhekk Plinio li kellu li affronta dawn l-isfidi kbar? L-eżempju tiegħu u eżempju lampanti. Kienu il-ġurnata tiegħu kellu reġim stret ħafna. Dan nafu għax kont kellimt ma' segretarju tiegħu. Kien jaħdem sa tew nofs ta' filgħodu, tlieta ta' filgħodu. Għalhekk kienu qisu xi disa. Kien ikollu sensiela tal-laqgħat mal-kumitati diversi tal-Assoċjazzjoni Brażiljana tat-TFP. Kien jindirizza press conferences, jindirizza l-udjenzi għal konferenzi tneddiet ta' kotba, eccetera. Meta kienu jagħmlu parati ġewwa l-Brażil, fejn kienu ġorru l-istatwa tal-Madonna ta' Fatima jitolbu r-Rużarju pubblikament, kien ikun hemm. Mela x'għandu jispirana l-eżempju tiegħu? Number one, kien bniedem illi kien jgħid bl-Ingliż tireless. Qatt ma jgħejja. Għavolja kien jgħejja ħafna miskinu kien ibati bid-diabete, miskinu kellu slaleb xi ġur. Imma ta' madwaru kien jispirhom, isma' jekk jiena fl-età tiegħi u bl-iżvantaġġi li għandu, ma ninsewx li hu għadda minn inċident ikraħ ħafna fil-karozza fejn kellhom jaqtawlu wieħed mis-swaba ta' saqax. Ma bniedem dawk il-problemi, dawk it-tbatijiet, huma kienu jgħidu jekk qed jaħdem daqshekk, jitlob daqshekk, kien imur jitqarben kull jum, kien imur iqer regolarment. Mela aħna rridu nagħmlu parti tagħna wkoll u nippruvaw nkunu kemm jista' jkun attivi daqsu. Hemm diffiċli tkun attiv daqsu, da xu kien one in a million. Xi bniedem bħal Plinio Correa de Oliveira jitwiled darba kull 100 sena. Imma l-ispirazzjoni tiegħu hija li trid issib bilanċ bejn id-dmirijiet tiegħek spiritwali u d-dmirijiet tiegħek militanti u ta' apostolat. Inutli tkun iffokat fuq id-diżastri li hemm fil-pajjiż, demostrazzjonijiet, rosary rallies, konferenzi u tindirizza n-nies jekk ma jkollokx ħajja spiritwali ukoll għax hija importantissima. Dak għandu jispirana minn Plinio Correa de Oliveira. Ekku, fil-fatt hemm filmat li hu waqt l-espożizzjoni tas-sagrament u Plinio de Oliveira b'devozzjoni kbira għajnejh u jħares li s-sagrament jemmen fil-veru preżenza ta' Ġesu. Jiġifieri bniedem ta' fidi kbira, bniedem li kienu ħafna lil Sitna Marija. Xi ħaġa li kull eroj nisran, kull difensur tal-ċiviltà nisranija, forsi xi darba l-qudiem nitkellmu nagħmlu sensiela fuq hekk. Kellu, ma kienx ikun biss attiv l-isfera soċjali ma jkun bnem spiritwali, din l-għaqda bejn l-ispiritwali u s-soċjali. Bħala kieku kellna ngħidu x'impatt kellu Plinio Correa de Oliveira fuq id-dinja. Jiġifieri għax kultant ħafna minnu da Plinio meta titkellem hekk hawn Malta, għalkemm illum aħna tinxerdu kemm nistgħu dan messaġġ ma taw min-nies jibda tgħidilhom hekk. Ma tantx jifhmuk, imma insomma. X'impatt kellu Plinio fuq Plinio Correa de Oliveira kien il-bniedem milli salva l-Amerika Latina mill-komuniżmu. Number one. Number two, kien il-bniedem li ġġielet fl-imkien mal-movimenti u kontra l-infiltrazzjoni tal-modernizmu, tal-liberalizmu u l-mentalità xellugija fil-Knisja. U grazzi għalih u l-pubblikazzjonijiet tal-assoċjazzjoni tiegħu u tal-kollaboraturi tiegħu, it-teoloġija tal-liberazzjoni marxista ispirata minn marxizmu ħadet daqqa ta' ħarta kbira. Number three, Plinio Correa de Oliveira kien il-bniedem illi anke żamm ċerti pajjiżi mill-Amerika Latini li jagħmlu links bar mal-Kuba.
Għax it-TFPs differenti fil-pajjiż Latin-Amerikani kienu jagħmlu protesti kbar dejjem paċifiċi ovvjament. U baqa iżolat sa ċertu punt Fidel Castro, il-dittatur marxista komunista tal-Kuba. Number 4, mexxa dik il-kampanja enormi biex ġab l-indipendenza l-Litwanja mill-Unjoni Sovjetika. Meta beda jkollassa l-Unjoni Sovjetika, kważi tista' tgħid bl-indipendenza tal-Litwanja. U mexxa dik il-kampanja tal-petizzjonijiet, miljuni jiffirmaw u wasluha il-petizzjoni sal-Kremlin għand Gorbaċov u Gorbaċov u l-segretarja kellha toħroġ ilhom riċevuta Tagħha. Żgur. Illi Plinio Correa de Oliveira ispira l-movimenti kontra l-abort, ispira kien iġġielet ħafna fil-Brażil kontra d-divorzju. Għax kien jaf li d-divorzju tfisser it-tfal, it-tifrik tal-familja. Kien bniedem illi kellu impatt mondjali peress ta' dawn l-assoċjazzjonijiet ta' nies illi xtaqgħu jikkollaboraw miegħu f'dawn il-pajjiżi differenti fl-Amerika Latina, fl-Ewropa, fl-Awstralja, fl-Afrika t'isfel, eċetera, eċetera. Ekku, tassew kien bniedem uniku u tassew kien bniedem illi iddefenda l-valuri tal-reliġjon u taċ-ċiviltà nisranija. Issa, l-azzjonijiet li da kif li ħa Plinio juru li minkejja forsi l-element ta' tuħ ta' qalb li nistgħu ngħaddu minnhom kolli sfida, ikun hemm rebħiet. Jiġifieri kontrarju ta' dak xina ħafna drabi jekk niddiskuti anki l-ġumma stess. Ħafna drabi jekk nisbħalna għandhom tendenzi jaqtaw qalbhom. Jiġifieri jibdew jew kollox ikraħ, m'hemmx ċans l-affarijiet jinbidlu, m'hemmx ċans l-affarijiet isiru għall-aħjar, kollox hu ħażin. Allura, s-tendenza li noqgħod bil-qiegħda, noqgħod fi ġewwa, noqgħod mal-familja, ma nagħmel xejn, mbagħad forsi l-affarijiet jaqgħu weħedhom u l-bambin jieħu ħsiebna. Imma din mhix l-attitudni ta' Plinio, Plinio naraw attiv quddiem il-kurrenti kif semmejna. Ma rridux ninsew Kuba fis-snin 60 u Kuba fis-snin 70 kienet il-Kuba li kienet tesporta il-gwerrillieri komunisti, terroristi, anki kienu għamlhom bomba fuq mill-kwartieri TFP, u kien hemm membri TFP kellhom jaħarbu minn pajjiżhom, jiġifieri miċ-Ċili u anke mill-Peru. Mill-Peru. Ekku, jiġifieri. Ħabba dittatur komunista li kien ġenerali jidhirli. Kien il-president tal-Peru, eddidhom personalment bħajjithom, ġifieri. Fiċ-Ċili kienet iktar gravi għax meta tara l-Marxista Allende, il-membri tat-TFP tal-Ċili, s-soċjetà ċilena, d-difiża tat-tradizzjoni kellhom morru fl-eżilju. Taħt ta' parsi presidenza tiegħu li kienet xejn dittatura tax-xelluk. Hija option li minnu kontu dal-affarijiet ħanoqgħod tara nħalla affarijiet jikwellaw, mbagħad forsi il-bambin jieħu ħsieb. Għal min ma jnikżux il-kuxjenza, jista' jħalli l-affarijiet kif huma avolja jaf ġewwa fih illi għandu jagħmel xi ħaġa. Għal min inikżu l-kuxjenza m'għandux iħalli l-pajjiżu jinżel fil-qiegħ kif Malta qiegħda tinżel fil-qiegħ bħalissa. Min għandna attakk fuq il-kultura tagħna, għandna attakk fuq il-familja tagħna, għandna attakk anke fuq il-ħajja tat-tarbija fil-ġuf. Għandna attakk fuq is-swieġ, waqqajni ħażufjet meta l-ordni naturali titlob is-swieġ għandu jkun bejn raġel u mara kif skont il-pjan talla. Għandna attakk anke fuq diversi aspetti tal-kultura tagħna. Kollox. Issa il-Malti il-memx l-għamil soċiet d-dam. Daka jihduħ il-ħaq taħħom kifet il-bambin. Min pero irrit jagħmel xi ħaġa jirreaġixxi. Inti tajt li diffiċli tara rebħiet, jiena rajt rebħiet. Tul kemm mill-2018. Aħna konna l-ewwel entità f'Malta illi aħna għadna illi dik il-parata tas supervja hemm bżonn nuru reazzjoni. Reazzjoni x'kienet? Kattolika. Għamilna it-talb tar-Rożarju pubbliku bħala rivelazzjoni. Tajjeb? Ġejna insolentati, majrin, jiena saħansitra, eddewni bħajti. Fuq il-Facebook. Tajjeb? Imma Marija Santissima dejjem ipproteġitna. Għamilna kampanji pubbliċi meta il-Prim Ministru qal fuq l-abortu l-eutanazja bżonn niddiskutu. Għamilna
manifesti full page biħlas, għax wara kollox il-gazzetti għaw l-etta Malta. Mhux hekk. Iridu jinjorawna biħlas manifesti sħa illi ħallaw impatt fuq in-nies. Ngħidu li kien hemm persuna intellettwali ħedek Malta li għaltena li segwina anki l-manifesti li ktibna ġifieri. Iva. U fil-fatt kien hemm jiena lettur l-università, letturi oħrajn illi għandhom mentalità pjuttost mhux kattoliku, jekk mhux antikattoliku, illi jiġu fuqi personalment jgħidu l-isma' aħna nsegwu ta' dak li qegħdin tagħmlu, ma naqblux kollox magħkom, nirrispettawkom għax intkom dejjem tkunu koerenti fis-sib tagħkom. Kif ġie dak il-lettur l-università hawn meta kellna għamilna l-istant tagħna fil-Fiera Nazzjonali tal-Ktieb propju 3 ġimgħat ilu, 4 ġimgħat, u 3 ġimgħat ilu. 3 ġimgħat ilu jew 4 ġimgħat ilu u jiġi u jgħidilna fuq inti kont preżenti jiena nammirakom għax intkom għavolja ma naqbilx ma ħafna li dajdu, intkom koerenti ħafna fid-diskors. Segwikom regolarment. Unsegwikom regolarment. Hija xi ħaġa interessanti ħafna. Ir-rebħiet isiru. U anki jekk qed nitilfu il-battalja, aħna għandna il-konvinzjoni li l-gwerra aħħarija nirpu aħna għaliex għax Mreja Santissima qalet fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi trionfa. Trionfa. Ma la nistgħu nitilfu battalji, l-importanti nirpu l-gwerra. Fil-fatt milux kont qed naqra ktieb ta' kitbu De Mattei, Roberto De Mattei, intellettwali kattoliku bħafna ħsieb ta' Plinio, għandu ktib fuq il-ħsieb u anke l-ispiritualità ta' Primo Corrado de Oliveira. U jitkellem fuq dan li anke fjek fl-aħħar jifda l-fdal, dak il-fdal, ġifiri ħifdal ftit, dak il-fdal ħajkun dak li wassal rebħa. Ġifiri, ġimanix għalfejn naqtaw qalbna jew ninkwitaw jew iż-żejjed, għara kant fejn tinkwita, ma tinkwita li tgħid ħasma tlifna kollox. Fil-fatt nixtieq insemmi anke rebħa li konna għamil mhux aħna biss kellna alleati magħna, ma konniex mhux Promanta Kristjana biss. Imma li waħda mill-iktar mumenti inkredibbli fil-Promanta Kristjana meta ħadnija kontra il-liġi tal-ugwaljanza. Li ma kienet ugwaljanza xejn ġifieri, kienet liġi tal-erq ngħidilha jien. U tant konna ma kellna xejn, kollox kontrina kien, apparti dak iż-żmien, il-ħabib ta' dak iż-żmien kien fil-Parlament, Edwin Vassallo, nsellimlu minnaw, naraw kull nhar terba, Edwin Vassallo u xi nies oħrajn illi xansi ta' minn komunitajiet evanġeliċi ma liġi kien ħadd affettwa ħażin l-iskwejl tal-Knisja. Però b'mod jiena li għamil kolus, bil-ħidma tagħna ma blajna talla x'inna kintribuxxi l-Alla u Sitna Marija. Irna x'għandek il-liġi fuqha. Ejja, x'tefgħu fuq il-back burner fil-fatt. U veru, illi daw il-skirmishes, mhux skirmishes, daw battalji seri. Illi ikollok telfiet, imma l-fatt illi inti qed timpenja ruħek biex anki tagħmel ostaklu għal dan il-proċess rivoluzzjonarju diġà biżejjed. U l-avversari tagħna kif taf inti qegħdin fuq l-ispettru politiku. Ekku kollu. Kollu. Għandhom l-għajnuna tal-flus, tal-medja, għandhom l-istazzjonijiet tagħhom da kollu. Però ir-rebħa aħħarija ħadd tkun tal-kawża kattolika. Ekku, fil-fatt xi 6 snin ilu, propju fi żmien meta bdiet Promanta Kristjana, il-Parlament Ewropew kien ikkummissjona rapport speċifikament fuq it-TFP, mhux fuq, naħtaba fuq TFP tal-Ewropa, ġifieri dawk speċjalment tal-Polonja u pastijiet oħrajn fil-Ewropa ċentrali u tal-Lvant, illi jaħsib għal seħilhom l-ikbar edewwa tal-proġett Ewropew propju x'kienet jopponu affarijiet bħal żwieġ tal-istess sess u affarijiet fuq li huma kontra l-familja. U saħansitra anke kien hemm f'dan ir-rapport isemmi dwar il-ħsara, semmi kienet jagħmel ħsara nħalli f'idejn in-nies, li suppost it-TFP għamlu dak li kien il-Prim Ministru ta' Spanja, Zapatero, jisu donnu xamlu xaf ħaġa ħażina, ma fil-veta nafu l-istorja li l-linja ta' TFP l-ġur ħafna nies qed jifhmuha. Bil-mod il-mod qed jirrealizzaw kif rajna anki momenti oħrajn li ċertu affarijiet li qabel kienu aċċettabbli llum qed jgħidu le ma naċċettawx bħal ideoloġija tal-ġeneru u affarijiet bħal dawn. Minkejja li pajjiż Kattoliku llum il-ġurnata donna tlaqna naqxej il-baħar. X'għandu jispirana illi nkomplu bl-attivitajiet tagħna, illi nkomplu bir-rosary rallies tagħna fil-pubbliku. Nerġgħu nfakru id-donaturi u l-korrispondenti numerużi tagħna l-grazzja tal-Alla għandna numru sabiħ ta' korrispondenti u donaturi.
illi iridu mmexxu din il-battalja salvazzjoni ta' 3 pilastri ta' ċiviltà, it-tradizzjonijiet tagħna bħala Malti, speċjalment it-tradizzjoni tinsara, il-familja tradizzjonali u d-dritt tal-proprjetà privata dejjem meqjusa però bħala proprjetà li għandha funzjoni soċjali importanti ħafna. Ġifieri l-proprjetà privata ma tfissirx il-proprjetà tiegħi għandha tisraq il-proprjetà ta' ħaddieħor. Le. Ġifieri nħarsu kif anke jgħid il-Papa Leon 13 il-proprjetà hija tant importanti mhux biss għal minnu sinu manki minnu fqir għax il-kapanna tal-fqir ħanajdu hekk hija garanzija li jgħix ħajja diċenti ġifieri. Tajjeb, dan il-ħsieb nagħlqu hawnhekk insellmilkom u nirringrazzjakom tal-attenzjoni. Komplu segwuna fadlinna xi żewġ programmi oħrajn qabel għal din is-sena. Nixtieq ngħidilkom, nixtieq ningrazzja daw kollha li kellmuna li u l-Filippo jgħidulna rajtkom ħagost nisimgħakom u hekk insellmilhom minn hawn. Grazzi ħafna, itolbu għalina għajnuna b'kull mezz speċjalment bit-talb l-iktar importanti. U kunu intom ukoll kontrivoluzzjonarji fl-isfera tagħkom. U bħal dejjem viva l-qalb ta' Ġesu, viva Kristu Re u viva il-Marja Santissima, il-padruna u protettriċi tagħna l-koll. Grazzi ħafna.